Il-famus Monday. Għalfejn jekk jinqabes mhijiex daqshekk idea tajba. Smajtuni nsemmi kemm il-darba li kif inqumu fil-ħodu, kif tibda l-ġurnata, ħataffetu għalek l-andament tal-ġurnata kollha. Mela, jekk inti fis-subconscious tiegħek tafa snooze eżempju l-ewwel ħaġa fil-ħodu, tkun qed tagħti il-messaġġ lil moħħok u moħħok jekk nistgħu nużaw il-kelma qisu computer, qisu search engine, illi jekk tgħidlu isma' fittex help. Ħajtlalek ħafna stampi ta' help u ta' għajnuna, jekk ħatfittix l war, ħatara xeba nies jisparaw fuq xulxin. Moħħna huwa eżatt l-istess. Moħħna li ttieħ ħajatik riżultat lura. Jekk fil-ħodu ntuħ il-messaġġ li jisma' jiena ma jimpurtanix illi għamilt l-alarm pereżempju għas-6 ta' filgħodu, però faslu snooze ġew is-6 u 10, mbagħad is-26 eċetera. Sabu li ħankunu qed nagħtuh il-messaġġ illi għal dakinhar għal dik il-ġurnata sħiħa kważi kważi jiena ħanaċċetta illi noqgħod niddilejja, illi noqgħod inkaxkar saqajja. Issa immaġina, bdiet minn filgħodu u baqgħet sejja ġurnata sħiħa. Literalment ħatkun qed tħalli l-medjokrita illi taffettwa għalek ħajtek. Meta inti floq ma timxi kif għandek timxi u tagħmel dak li għandek tagħmel kif suppost, ħalmu doqgħodx tgħid ma laħaqtix u dik eċetera eċetera. Anyway, l-istess ħaġa hija fejn tidħol il-ġimgħa. Beħsibek taqbiż għada, beħsibek tajt pereżempju għada ma mhux training ta'. Jew pereżempju għada ħanibqa' riqda naqra iktar mis-soltu. Ħanatik parir illi dak ma jkunx it-tnejn. Għaliex? Għax jekk inti persuna li għandek ċertu ambizzjonijiet f'ħajtek, mhux bil-fors fuq fitness u fat loss ta' u x'inhu. Imma ejja nġibu l-eżempju bl-erja tagħna. Jekk inti tajt isma' dil-ġimgħa rid imur 4 darbiet fil-ġimgħa training pereżempju, jew tal-inqas tlieta. Jekk biss it-tnejn, awtomatikament ara kemm baqalek inqas ġanet ċans illi inti ħatmur training. Minnaħa l-oħra jekk it-tnejn bdejt fuq siq tajba, illi qomt fil-ħodu, għamilt l-exercise, bdejt il-ġimgħa bit-tajjeb, awtomatikament għal xi raġuni jew oħra sabu illi anke inti l-ansjetà, l-istress tiegħek ikun ħafna iktar taħt kontroll. Għax dik il-ġimgħa bdejta bit-tajjeb. U l-qal Malti jgħid il-ġurnata minn filgħodu turik, anke l-ġimgħa minn filgħodu turik. Ħa nimxu daqsxejn għal slajd ieħor. Mela, emmi, dejjem qed inkun quddiem l-slides jiena, dak huwa li għadni kif spjegajtilkom ħadha u oħra. Mela, x'differenza hemm bejn it-tnejn, it-tlieta u l-erba'? Eħe. Mela inti tista' tgħid isma' jiena it-tnejn ħanibdiha sew, però mbagħad forsi ħanibqa' riqda naqra iktar jew ħanoħodha off l-erba'. X'differenza ħatagħmel? Loġika wara kollox ta' illi jekk inti jkollok anke break f'nofs il-ġimgħa, aħjar milli jkollok break fil-bidu tal-ġimgħa, mhux ġast għax inti m'għandek bżonn tistrieħ, daqskemm m'għandek bżonn tistrieħ f'nofs il-ġimgħa, imma għax kif qed nitkellmu fuq il-famuż momentum. Jekk inti bdejt il-ġimgħa bit-tajjeb, tipikament dawk l-affarijiet li bdejt tagħmel tajbin ħajibqgħu jsiru tajbin. Min-naħa l-oħra sabu illi psikoloġikament jekk ħanibdew zoppi, jekk ħanibdew naqbżu l-affarijiet, jekk ħanibdew ħallu affarijiet għall-għada, dik il-ġimgħa tipikament imbagħad ma neħqux nagħmlu jew ma nagħmlux sew l-affarijiet illi nkunu pjajajna jew xtaqna illi nagħmlu. Mela apposta qed nagħmlu l-ħadd dan il-video biex tikkunsidra naqra sew għada x'inti tagħmel. Mela, minix nara mill-bot l-ismijiet, però naf li hawn minnkom qed ixejjer. Anna, għaltinna hello Anna wkoll, ngħidula hello. Anna u kull min qed jara dal-video, jekk tallimtu xi ħaġa, ħadlobkom tagħmluh like jew love u share, ħalli jekk il-bambin irid ngħinu ħafna nies jibdew il-ġimgħa bit-tajjeb kif suppost. Għax kif qed ngħidu, kif tibda l-ġimgħa hemm ċans kbir li tkompliha. Niltaqgħu.